Il-Gvern ippreżenta żewġ appelli għal żewġ sentenzi tal-qorti fejn bejniethom ġie ordnat iħallas 111,164,900 euro lis-sidin tal-eks isma tan-National Bank of Malta li kien għalaq fl-1973. Fl-appelli l-Gvern sostna li l-intervent tiegħu biex isalva l-attività bankarja tan-National Bank billi din titkompla minn bank ieħor kien meħtieġ biex jiġi evitat diżastru fl-ekonomija, it-telf tad-depożiti tad-depożitanti u l-faċilitajiet bankarji u l-impjiegi fl-istess bank. Il-Gvern ilmenta li għad l-qorti li rikonoxxiet dan fis-sentenzi appellati xorta ġiet adottata viżjoni negattiva u ġie impost kastig fuq il-finanzi pubbliċi llum tal-li ġie evitat diżastru ekonomiku 51 sen ilu qisu dak li sar kien ħażin u ma messux sar. Fis-tqarrija tnejn il-Gvern reġa' ssenjala li n-National Bank kien jieħu r-riski li ma kienx jiflaħ għalihom u li kellu 40% tal-portafol ta' self tiegħu ma jitħallas meta kien dovut. Fl-1972 il-National Bank kien ukoll sofra telf ta' kapital u ta' depożiti tal-banek l-oħrajn, iżda fl-1973 il-bank ma setax jikkontrolla l-ġbit maġġel u intensiv ta' flus u kieku ma intervjenix il-Gvern bi flus il-poplu, il-National Bank falla. Il-Gvern indika li kienu sidin tan-National Bank stess li kienu stidnuh biex jieħu l-bank fideh għax dan kien fl-interess tagħhom ukoll biex bekk huma ma tilfux id-depożiti u l-faċilitajiet li kellhom mal-bank. Fl-appelli l-Gvern ilmenta li l-qorti kienet imxiet biss fuq espert wieħed u ma qisitx ix-xogħol ta' espert oħra minkejja li rikonoxxiet li x-xogħol tagħha kien validu u ma kritikatux. Dik l-esperta kienet ikkonkludiet li l-isma ta' National Bank fl-1973 ma kellhom ebda valur u li l-bank kien insolventi. Fl-appelli l-Gvern ilmenta wkoll mill-fatt li shareholders kienu fetħu dawn il-kawżi wara biss 18-il sena u allura wara li l-bis-saħħa tal-Gvern serħu rashom mill-faċilitajiet tal-bank għalhekk l-qorti se tiċċaħdet il-kawża wkoll għax il-ħsieb warahom kien abbużiv. B'kollox il-Gvern ressaq disa gravi għal kull sentenza appellata.